L-ilbies tal-maskri fuq l-ajruplani u fl-ajruporti jiddependi fuq il-pajjiż ta' reġistrazzjoni tal-linja tal-ajru kif ukoll il-pajjiż ta' tluq u tal-wasla. Saret dan il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta b'reazzjoni għall-istqarrija li nħarġet mill-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għas-Sigurtà tal-Avjazzjoni flimkien maċ-Ċentru Ewropew għall-Prevenzjoni u l-Kontroll tal-Mart ġimgħa ilu. Dik l-istqarrija tħabbar li l-ilbies tal-maskri fuq l-ajruplani u fl-ajruporti fl-Ewropa ma kienx se jibqa' obbligatorju. L-Air Malta qalet li pajjiżi Ewropej fosthom l-Awstrija, l-Olanda u Spanja għadhom jitolbu l-ilbies tal-maskra kemm meta passiġġier ikun se jidħol fit-territorju tagħhom, kif ukoll jekk ikun se jitlaq minn hemm lejn Malta u jitolbuha wkoll fl-ajruporti. L-Italja qed titlob l-ilbies tal-maskri fuq l-ajruplani sal-15 ta' Ġunju. Pajjiżi Ewropej oħra bħal Belġju, ir-Repubblika Ċeka, Franza, l-Iżvizzera u r-Renju Unit mhux jitolbu l-ilbies tal-maskri fl-ajruporti u fuq l-ajruplani. Intant passiġġieri li jixtiequ jkomplu jilbsu l-maskra abbord titjiriet minn u lejn pajjiżi li neħew ir-rekwiżit jistgħu jagħmlu dan b'mod liberament.